daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jilħamarniġ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda jiex. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin fi żmien sabiħ ta' Randan, qegħdin ukoll fin-novena ta' San Giuseppe fix-xahar ta' Marzu fin-novena ta' San Giuseppe. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Pawlu Ċetta u Pawla Spiteri. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħha, ir-ruħ tagħna titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek. Aħna nittrażnu u nżommu l-qies fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija l min jiżra u l-ħobs il min jiekol, hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun bad ta' tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Xandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' tiegħi ħelsni. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tisħu, dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejja tiegħu kollha ħelsu. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u bidneħ miftuħa l-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Jgħidu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin il-dawk bruħhom mifnija. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Inqumu bil-wifqa. Gloria tifħir lilek Kristu. Gloria tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biex jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Gloria tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu toqgħodux tabalbu bħal pagani. Dan mingħajrhom li aktar ma jgħidu aktar jinstemgħu. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf teħtieġu qabel ma titolbu intom. Mela jitolbu hekk: Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu f'ismewiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ftit ġranet ilu kellna ġurnata xita tal-art. Xita niżla bil-mod, mhux bis-salt. Meta x-xita tinżel bis-salt l-ilma jiġri fuq il-wix tal-art. Imma meta tinżel bil-mod, bil-lajma, tinżel ħafna fil-ħamrija. Ftit ġranet ilu kellna din l-esperjenza hawnhekk. Matul dan ir-randaqan ukoll tagħmel ix-xita. Ix-xita tal-kelma tal-Alla. Ara speċjalment fis-smigħ tal-kelma tal-Alla u fl-eżerċizzi. Hija kelma li tagħmel ħafna ġejd. Kemm nisbaljaw aħna jekk nagħlqu qalbna għal din ix-xita? Il-profeta Eżajija fl-ewwel lezzjoni qed jgħidilna xi ħaġa sabiħa ħafna. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mismewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobż lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Il-kelma tal-Alla hija barka. Kemm aħna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla. Kemm aħna xortina tajba li nilqgħuha b'qalb miftuħa. Kemm aħna xortina tajba li dil-kelma tal-Alla inħalluha tibdel, titrasforma il-ħajja tagħna. Kemm aħna xortina tajba. Il-kelma tal-Alla tħalli l-frott, tagħmilna sbieħ, issaqqej u tlaħħaq il-frott. Is-silta tal-Vanġelu. Din is-silta tal-Vanġelu hija parti mid-diskors tal-muntanja. Kapitlu 5 sal-kapitlu 7 ta' San Mattew. U llum għandna lil Ġesu jgħallem lid-dixxiepli tiegħu kif għandhom jitolbu. Dawn id-dixxiepli kienu lowd, kienu diġà jafu x'għandhom jitolbu. Mill-Ktieb tad-Dewteronomju kapitlu 6. It-talba li l-lowd jgħidu xi 3 darbiet kuljum għadhom sal-lewm. Ix-xama Iżrael, isma' Iżrael, il-mulej Alla tiegħek Alla wieħed hu. Ħobb mela lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha. Dik hija t-talba tal-lowd. Ġesu llum qed jagħtina t-talba tiegħu. It-talba tal-missierna. Wieħed kittieb famuż protestanti m'għandu ħafna tagħlim sabiħ. Jgħid Ġesu qed jissostitwixxi it-talba tax-xema bit-talba tal-missierna. Ara, millu mill-qudiem id-dixxieplu ta' Ġesu anke jekk ludi m'għandux għalfejn jitlob bix-xema, imma jitlob bil-missierna. Kemm hija sabiħa.
talba li għallimna Ġesu. M'hemmx għalfejn toqgħodu tlabalbu għal Ġesu. Missierkom diġà jaf x'għandkom bżonn. Allura m'għandniex bżonn nitolbu. Isma' li Sant Wistin. Għandna bżonn nitolbu għax it-talb iwessa il-qalb tagħna biex tirċievi dak li Alla jagħtina. Dak hu it-talb. Mela jitolbu hekk. Missierna li inti f'ismek wieħed. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Kemm ngħiduha spiss din it-talba? Ħafna drabi ngħiduha bix-xuftejn, ngħiduha bl-amment suq u mexxi. Kemm sabiħa din. Ikun li tritjent kif fis-sema hekk ukoll fl-ard. Imbagħad jagħtina x'għandu jagħtina. Għatina l-ħobza ta' kuljum. Aħna bnedmin. Aħfrilna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib. Eħlisna mid-deni. Dawn huma t-talbiet ta' Ġesu. Id-disċieplu dan għandu jitlob. Kemm hija sabiħa. U San Mattew jinsisti fuq l-aħħar biċċa. Għax jekk intom taħfru lill-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu f'ismek wieħed jaħfer lilkom ukoll. Kważi kważi Alla jaħfrilna daqs kemm aħna naħfru lil xulxejn. Għala ftejt. Jitolbu l-mulej illum biex jagħtina dan l-ispirtu tat-talb. Mhux tlablejb fil-vojt x'imkien ieħor Ġesu jgħidilna idħol fil-kamra tiegħek ta' ġew fl-istess diskors tal-muntanja. Meta jitkellem fuq it-talb, fuq is-sam u fuq il-karità. Mhux biex tixxowja qabel din is-silta. Ġesu jgħidilna isma' idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa u itlob lil missierek li jara fil-moħbi. Toqgħodx tixxowja, toqgħodx ara, għati importanza fi kliem ieħor lill-ħajja interjuri. Biex it-talb tiegħek ma jkunx biss bix-xuftejn, imma jkun mill-qalb, il-ħajja interjuri. Jitolbu l-mulej illum biex dan iż-żmien tar-Ramadan jitfa' fuqna xita ta' grazzi permezz tal-kelma tiegħu. U jagħtina qalb doċli biex nilqgħuha. Ħuti eżjess il-mulej Ġesu qalilna li l-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Nitolbu lil missier ħniena biex aħna nilqgħu id-don tal-kelma li titħabbrilna ħasseħ fina r-rieda tiegħu u għalhekk ngħidu: Missier ikun li trid int. Missier ikun li trid int. Għall-Ministri tal-Kelma biex jagħmlu ħidma ta' katekezi li twassal għaċ-ċelebrazzjoni bil-fidi tas-sagramenti nitolbu. Missier ikun li trid int. Għall-bnedmin kollha biex iwarbu l-vjolenza u japprezzaw u jgħixu id-don tal-maħfra nitolbu. Għal kull min hu imtaqqal bil-problemi tal-ħajja biex isib kuraġġ u faraġġ fil-kelma setana tiegħek nitolbu. Għalina l-koll biex nitalmu li jittalb ma jfissirx li nfittxu lilek meta niġu bżonnok, imma fuq kollox biex nirringrazzjawk u nfaħruk nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għatina qalb doċli għal-kelma tiegħek nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal daw kollha li qalulna biex nitolbu għalihom, għal dawk li wednihom it-talb tagħna. U
nitolbu b'mod speċjali għal dawk li se niltaqgħu magħhom illum. Forsi laqqas nafu min huma. Ma jimpurtax. Nitolbu għal dawn kollha biex il-mulej jagħtihom il-grazzi li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej għal morda, nitolbu għal Papa Franġisku, nitolbu għal saċerdoti morda, nitolbu għal morda li nafu aħna, nitolbu wkoll għal dawk li jduru bihom, għal dawk li għaddejjem minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fik, nitolbu. Nitolbuk għas-saċerdoti li f'dawn il-ġranet isawbu l-kelma talla fuqna, jagħtuna x-xita tal-kelma talla. U nitolbu għall-insara tagħna biex ma jitbedewx imma jmorru b'qalb doċli għall-eżerċizzja għal smigħ tal-kelma talla nitolbu. Nitolbu kat-tfal biż-żgħażagħ tagħna, nitolbu għall-familji kollha tagħna biex b'interċessjoni ta' San Ġusepp ikollhom il-barka talla nitolbu. U Alla missierna, ismana meta nsejħulek, aħfrilna dnubietna u ħarisna fl-imħabba ta' wliet is-salta tiegħek bi Kristu Siedna. Jien ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissiet, imma inti tħobni u għalija intrit. Tati salib nistabis jien nistħar tiegħek jien kolni kemm Khud li bidejja nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Meta rkobtejja nħares lejk o Ġesu, Ilma kem jien ċtejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien kolni kemm jien. Khudni bidejja nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħalliq li tista' kollox ilqa' dawn l-offerti li ġibna quddiemek mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Int li jipprovdejthomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din l-art fil-ħniena tiegħek għamel li issa jinbidlu f'għajnuna għalina għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax inta kull sena lil fedili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-Għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda.
Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirrajħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jint, u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Pawlu, Pawla u ċetta Spiteri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbeberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretient kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan
għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristi. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu dan il-ġisem bid-dem għat-testijek. Eħlis t-għatijiet kollha fidillejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina feret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi milikta, għal dnubieti wisqefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla mħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fis palkiku, ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Alla tiegħi jinsammartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi
قلبك بوزات أهابي هن عليها O Gesù skur atman zid izdan hobok qalbi kolla hayti kolla yiharri Ejnu bil-bifa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien, nadurawko Ġesu inberkuk, nadurawko Ġesu inberkuk, nadurawko Ġesu inberkuk, nitolbu. Bis-saħħa tal-mistieri qaddisa li bihom tqalbinna rażżan fina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjex tas-sema. Bi Kristus jedna ħanejdu dak jew nofruhom għal persuni li nixtiequ u għal ħtiġijiet tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Il-modesta Pinu infirxet id-dija li tixet imħabetek u metana Marija. Ave, Ave, Ave Maria.